Juventus wieħed, Milan wieħed. Brian hawnhekk qed inġu Juventus Club Verona wara il-kara. Braj, x'taħseb dejna l-logħba tajba, prestazzjoni qalbina ħafna minn naħa tat-tim, però mbagħad isur fit-tieni ħaf isur bitlet il-folja, x'taħseb il-tim? Naħseb dinja qiegħda tiġri jew mill-lat psikoloġiku, jew mill-lat fiżiku, għax tal-lum ma stennejtix peress il-Milan fiċ-Champions League labu ġurnata wara l-labu l-Juventus nistenna li fl-aħħar 10 minuti tkun bil-kontra, ma spiċċajna li waqajna l-ura nilqgħu il-gowl ġie minn azzjon ta' corner kien soft goal. Seta ġie evitat u mbagħad il-pressure fuq it-tim. Naħseb li għad iridu jaħdmu iktar fuq għal-Juventus. Jina plejer li spikka lija kien Alexandro. Dybala kellu logħba tajba wkoll, ġifieri. Mikru dawk il-plejers li oġbuk u dawk il-plejers li forsi stennejt aħjar minn ħafna. Fimni waħda l-lum fl-ewwel 7 minuta tal-logħba rajna werja kollettiva u ma nistax ngħid dak kien aħjar jew dak kien inqas, jiġifieri fil-kollettiv jidher li jaħdmu, però kif qed lek qabel li jisu qegħdin imħajna fl-aħħar kwarta tal-partita allura sostituti forsi stennejt minn kien li isib dik l-azzjon ta' gol. Taqbel mal-fatt li Allegri Dornu qed jibda bl-4-4-2 fil-4-4-2. Però mbagħad isu f'nofs il-partita jaqbel 4-3-3 bħalma rajni jissenjalizza. Taqbel magħha din għaliex naħseb li ma' din il-shift fil-formation isom il-Milan bdew jieħdu l-kontroll tal-partita. Rajt tajjina ma nafx taqbilx miegħi. Jiena naqbel ma' Allegri speċjalment li la ma kenniex bidu tajjeb li qed jibda bis-sistema ta' 4-4-2 għaliex li tikkonsolida l-tim. Issa mbagħad xejn inti jgħaddi l-ħin tibda l-laxka, ħluda tagħti l-ispazji u jista' jiġri kollox. Li qed jiġri minflok qegħdin insibuhom aħna l-ispazji u nsibu u nagħmlu dak il-gowl li ikollna bżonn qegħdin nispiċċaw nagħmlu aħna. Jena naħseb ovvjament għax dak ħallu l-għaddin l-avversarju jiġi fuqna u jkollu possession, jiġifieri l-aħħar tal-logħba kien 55% huma 45% aħna. Naxxila b'dawru tabella ħaġa fl-aħħar ġiet il-possession totali kien ta' 51 għal Milan, jiġifieri meta qabel konna għadin aħjar fil-possession bħala Juventus. Il-logħba li jmiss hija kontra Spezia u nhar l-erba' li ġej fis-6:30. Qed insaqsija kull darba li l-intervista jiġifieri x'tixtieq li tagħmel din il-partita. Ovvjament hija x-xewqa ta' kull Juventi li issa nakkwistaw l-ewwel u 3 punti. U dan ikun jawgura li għall-logħba mbagħad ta' Champions League li ġejja fil-ġimgħa wara ma' Chelsea. Tkun qed ikkonċentrat miż-żewġ kompetizzjonijiet. Kienet importanti ir-rebħa mal-Malmo għaliex wara dawk id-dubji li kien hemm dik il-biża', però r-rebħa mal-Malmo ġiet. Illum konna qegħdin nistennew li kellna riżultat pożittiv. Il-riżultat pożittiv kan ngħidu il-liġi il-għaliex ma tlifniex u rbaħna punt. Però minn kif żbolġi l-logħba konna nistennew li waslu bil-fuq. Ekku, naqbel 100%. Jalla jkollna ovvjament prestazzjoni aħna kontra l-Ispezja. Grazzi Brian tal-intervista, ħna narawkom nhar l-erba' ġewwa Juventus Club Verona ta' fil-Kikar. Grazzi ħafna.